Wit Speranza, wieħed mill-widien l-aktar popolari f'Malta, ġie rrestawrat wara proġett estensiv ta' riabilitazzjoni ambjentali. Il-proġett fil-limiti tal-Mosta ġie inawgurat uffiċjalment mill-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli u l-Ministru għall-Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi, flimkien mat-tim ta' Project Green u l-Kunsill biex ingħata aċċess ġdid u aħjar lill-pubbliku b'valur ekoloġiku akbar lil-wiet. Il-proġett inkluda tneħħija ta' pjanti invażivi, it-ħawil ta' 300 siġra u arbuxell indiġeni ġodda u l-installazzjoni ta' sistema ġdida ta' irrigazzjoni fuq 1.4 km. Intużaw materjali biodegradabbli biex ma ssirx ħsara lil ħamrija. Ġew irrestawrati wkoll il-ħitan tas-sejjieħ waqt li żdiedu barrikati li jipproteġu l-post minn off-roading. Il-proġett jinkludi wkoll tabelli informattivi biex jgħinu lill-viżitaturi isiru jafu aktar dwar in-natura u l-istorja ta' Wit Speranza, magħruf ukoll għall-kappella storika tiegħu li tmur lura għall-1760. Il-Ministru Dalli tenniet li dan il-proġett jirrifletti l-impenn tal-Gvern li jiġu rrestawrati spazji naturali li l-familji jistgħu igawdu waqt li jinħolqu aktar spazji ħodor għal kulħadd. Rajna li nirreġeneraw dan il-wiet li jibda mill-kappella ta' San Pawl tal-Qlejja sal-kappella ta' Wiet l-Isperanza. Għan iktar minn 1.2 kilometri li sfortunatament ftit ta' żmien ilu kienu magħluqa għall-aċċess tan-nies. U llum bix-xogħol li sar issa għandna dan l-ispazju li huwa miftuħ u lin-nies jistgħu igawdu. Min-naħa tiegħu il-Ministru Zrinzo Azzopardi saħaq li dan huwa eżempju ċarta kif il-fondi Ewropej qed jiġu investiti fl-ambjent u fil-kwalità tal-ħajja tal-komunitajiet. Qed inkomplu ninvestu fondi Ewropej biex nagħmlu riġenerazzjoni ta' widien u aktar spazji miftuħa hawnhekk ġewwa Wiet l-Isperanza flimkien ma' Project Green qegħdin inwettqu dan il-proġett mill-aktar interessanti li mhux biss qed isebbaħ dan il-post naturali sabiħ imma wkoll qed jagħti aċċess biex jista' jitgawda b'mod aħjar mill-pubbliku b'mod inġenwali.